Bejn l-2018 u l-2022 il-Gvern ħareġ total ta' 65,023 permess ta' xogħol lil ħaddiema barranin li ġew minn barra l-Unjoni Ewropea. F'mistoqsija parlamentari d-Deputat Nazzjonalista Graziella Gallia talbet lill-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Byron Camilleri sabiex jagħti informazzjoni dwar kemm kien in-numru ta' ħaddiema minn barra l-Unjoni Ewropea li kienu mogħtija il-permess biex jiġu jaħdmu Malta mill-2018 sal-lum. Ċifri ma jinkludux barranin li ġejjin mis-27 stat li huma parti mill-Unjoni Ewropea. Hija staqsiet kemm minn dawn il-persuni għadhom hawn Malta u x'tip ta' koordinazzjoni qed issir bejn Identità Malta u l-Jobs Plus biex jiġi assigurat li dawn il-persuni verament ikunu qed jaħdmu. Il-Ministru Byron Camilleri wieġeb li n-numru ta' permessi ġodda ta' residenza f'Malta għal raġunijiet ta' xogħol sena b'sena kienu jammontaw għal ftit iktar minn 10,100 persuna fl-2018. Total ta' aktar minn 12,600 persuna fl-2019, total ta' kważi 6,600 persuna fl-2020, aktar minn 8,000 ħaddiem barranin fl-2021 u total ta' kważi 27,600 persuna fl-2022. Dan ifisser li eskluża s-sena li dalwaqt tispiċċa se jkunu ġew Malta 65,023 persuna f'5 snin. Dawn huma kollha ħaddiema barranin li ġew importati mill-Gvern bħala parti mill-mudell ekonomiku li ħaddem u li nżamm anke minn Robert Abela meta ħadd tmexxija f'idejh kif jiġdu proprju dawn iċ-ċifri. Fil-Parlament Byron Camilleri qal l-Aġenzija Identità u Jobs Plus jikkoperaw flimkien sabiex ikun imrażżan kwalinkwe abbuż fuq ħaddiema barranin. Dan fil-waqt li insista li qed isiru spezzjonijiet konġunti fuq postijiet tax-xogħol b'mod regolari. Jirriżulta li f'Ġunju li għadda f'pajjiża kien hawn 36,906 ħaddiem mill-Unjoni Ewropea u pajjiża l-FTA. Flimkien ma' 67,531 ħaddiema minn barra l-Unjoni Ewropea għal total ta' aktar minn 100,000 ħaddiem barrani li qed jaħdmu f'Malta.